ħsieb lilna, lill-familji tagħna, lil dawk speċjalment li huma morda li għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Dawk li qegħdin jotru taħt it-tbatija, ħsieb lilna l-koll. U għejna kun għalina Omm it-Tama. Ħsieb dawk li qegħdin jaħdmu ħafna b'dedikazzjoni għal kura tal-morda, it-tobba, l-infermiera, spiżjara, dawk li qegħdin jaħdmu fil-qasam tas-saħħa ma wkoll tant ħaddiem oħra fuq oqsma differenti u volontarji wkoll li qegħdin jagħtu semhom għal dawk li huma fil-bżonn. Nitolbu wkoll fidejk nafdaw lil dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment anke f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u biex tieqaf mal-familjari tagħhom illi ġarbu din it-telfa ta' xi ħadd għażiż jew għażiża. U speċjalment illum nitolbu wkoll għall-ommijiet li tilfu lil uliedhom. Nitolbu mulej biex Marija tkun għalihom ta' faraġġ